Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Id-deputat nazzjonalista Carola Aquilina ddefenda lill-avukat tal-kap nazzjonalista Edward De Bono filwaqt li skredita lill-eks deputat nazzjonalista l-avukat Franco De Bono li kun ukoll deputat nazzjonalista. Meta kien qed jieħu sem fl-ewwel programm mid-dibattitu fuq One mal-Ministru Jonathan Attard, Aquilina baqa' jinsisti li ċ-ċittadini għandhom jibqgħu jiftħu inkjesti mingħajr il-ħtiġa ta' provi. Mhux kif qed jgħid il-Ministru jew xi ħadd ieħor li titmur bil-provi inti għand il-maġistrat, iċ-ċittadin privat mhuwiex ir-rwol tiegħu joqgħod iġib il-provi, dak huwa ir-rwol tal-maġistrat li jikkonserva il-provi illi jsib. Din kienet it-tweġiba ta' Aquilina meta ntalab jirreaġixxi għal kummenti tal-avukat Franco De Bono li fil-jiem li għaddew esprima diżappunt tal-kummenti tal-avukat tal-kap nazzjonalista Edward De Bono meta insista li inkjesta għandha tibqa' tinfeta fuq għajdut u bl-ħtiġa ta' provi. Dan kost li jitkissru ħajjiet ta' persuni onesti u jsir abuż mill-lodot legali u l-proċessi ġudizzjarji. Il-Ministru Attard qal li ma jistax jifhem kif Aquilina qed jispiċċa jiskredita lill-avukati oħrajn biex jiddefendi lil sħabu. Jiena nibqa' skantat kif nisma' hawnhekk il-kelliem tal-ġustizzja tal-Oppożizzjoni jiskredita lill-avukati professjonisti fis-settur li qed jitkellmu dwar il-ħtieġa ta' din ir-riforma. Imbagħad imma isemmi lil man jaqbel lilu biex jipprova jattakka din ir-riforma. Mistoqsi dwar kif se jivvota l-Partit Nazzjonalista dwar din ir-riforma la darba se tkompli diskussjoni fl-istadji parlamentari li jmiss, Carola Aquilina wieġeb li l-Oppożizzjoni se tivvota kontra u baqa' jirrepeti għal darba 2-3 li r-riforma m'hemm bżonna. Ġifieri, il-pożizzjoni se tkun meta niġu għal-vot se tivvotaw kontra. Aħna se nivvotaw kontra. Mistoqsi dwar il-gidba ta' Jason Azzopardi fil-konfront tad-deputat laburista Carmelo Abela, Carola Aquilina baqa' ma għamel ebda apoloġija u ammetta biss li Abela rebaħ il-kawża tal-Libel kontra Azzopardi. Il-Ministru Attard minnu fih ribattieħ u kixef l-ipokrizija ta' Aquilina f'dan ir-rigward. L-Onorevoli Carola Aquilina meta il-kollega tagħna spiċċa vittma tal-gideb ta' sieħbu Jason Azzopardi ma jiġri fuq Facebook. Ma jiġri fuq Facebook. Tafx qallu l-Carmelo Abela biex jirtira l-Libel. Hekk qallu. Qallu il-qorti se titwerwer u tispiċċa twaqqa l-Libel li ftaħt inti stess. Hekk qallu Carola Aquilina. 3 snin ilu missu sama minnu Carmelo Abela. Il-programm id-dibattitu mexxi minn Manuel Mikallef jixxandar il-ġimgħa fid-9 filgħaxija fuq One.